Preview. Preview. Antonello Abela Wayne mikallef iselmulkom ma' 13 il-programm mis-sensiela Formula Predictor. Wayne, naqra ma niltaqgħu. Eżatt, tafhem, kellna l-ewwel wafqa ta' ġimagħtejn, ngħidu hekk, ġimgħa jkollna wafqa twal ma' dik naraw, minħabba ċirkostanzi li ġraw li kellhom jiġu kkanċellati xi tlielaq, però wasalna għat-tielet Grand Prix tas-sena ġewwa Suzuka. Eżattament, però ta' min jgħidilhom naqra retroxxena x'il-Wayne qedlu ilna ma niltaqgħu, fil-fatt m'ilniex ħafna ma niltaqgħu il għaliex ftit mill-ġimgħa li għadda kont qiegħed għal xi btajjel ġewwa Firenze u l-gang tal-Formula 1 tal-Kamra Sportiva iltqajna hemmhekk u għadna wkoll nirraġunaw ndur xi ftit postijiet u nirraġunaw madwar bistekka Fjorentina kienet naħseb atmosfera tajba ħafna jiena inti u Andrew li wkoll nixtieq nselmulu minn hawnhekk illi wkoll iltqajna naqra lilin mix-xogħol ukoll hux. Naqgħet building bl-ħsieb kienet. Eżattament, u iltqajna naqra forsi mhux kifet fuq tax-xogħol, xorta iddiskutejna fuq il-Formula 1 ovvjament x'kien konna hemmhekk għax huwa l-passjoni tagħna, però issa lura l-Formula Predictor. Eżattament, u ta' min isemmi wkoll li wara li ħriġna l-posters Andrew Zarb ta' Chief Steward tajjeb li hu innota li l-editor reġa' x-xaqa u għamel żball fil-punti dan għaliex ħallejnikom ċoħe 7-6 favur Wayne. Fil-fatt il-Wayne kelli teħġiex punti oħra għaliex fil-verità għata ta' diżappunt li kienet illi kellna karozza Red Bull li ħadd irtira bi problema fil-magna, fil-fatt mbagħad ġinnutat illi Verstappen verament irtira bi problema fil-magna u għaldaqstant is-sitwazzjoni attwali qed tara lil Wayne f'vantaġġ ta' 3-9-6 favorih. Voldiri Wayne, aħfirli mhux għax rid. Tieni darba di, Ija, dik veru. Dik veru, dis-sena isni l-McLaren ma tantx bdej tajjeb ħanejlu hekk. Imma insomma fit-tmiem il-ġimgħa li ġej se mmorru għall Grand Prix tal-Ġappun, Grand Prix li fuq nota personali wkoll għandina memorji sbieħ tiegħu dan il-għaliex 30 sena minn din is-sena appuntu Damon Hill l-ewwel idolu tiegħi sar ċampjon tad-dinja fil-Ġappun u dejjem rajna tlielaq sbieħ hemmhekk. Mela, l-akbar sorpriża tal-Grand Prix tal-Ġappun din id-darba jmisli nibda jiena u din id-darba predictions on the fly se jkunu. L-akbar sorpriża naħseb li ser tkun jiena illi ħan irraġuna naqra b'qalbi Voldiri jiena ngħid li b'xi mod se jsir xi miraklu u se naraw McLaren fuq il-podju. Voldiri ma jistax ikun li tiġi dejjem ħażina, d-darba nemmen li b'xi mod it-telliqa nibdewha u li Lando jew Oscar ixejru li minn fuq il-podju din id-darba ħalli nkun naqra ottimistejja. Inti Wayne. Nkun onest, ma naf kif ma ħaddtieli. Jiġifieri. Għedlek li blad doċ illum qed tilab, Voldiri. Rari kienet ġimma kienet tiex li ħajkolli naħseb jien on the fly. U
Minn flok McLaren fuq il-podju ħanejt li ħanaraw ġiex Red Bulls jispiċċaw mal-ewwel 6. Naħseb li ir-Red Bull kellhom ġimagħtejn ta' pawża importanti biex jinvestigaw l-problemi li kienu fuq il-karozza, hemm inġiniera tajbin ħafna ġo dak it-tim, jiġifieri ma nħoddix bi kbira li r-Red Bull kapaċi jagħmlu comeback ġewwa il-Ġappun. Ngħidu wkoll, nsemmu wkoll li din hija waħda mill-aqwa trakki ta' Max Verstappen. Interessanti, fil-fatt kont ġej għalija, għażla interessanti ħafna. Issa naraw jena xilek tieħu żewġ punti minn dina il-tellieqa minn din parti tal-predictions tagħna. L-akbar diżappunt bissa toħroġ wejn. Mela bħala l-ikbar diżappunt għal kontra ta' kif marru l-ewwel ġiex titlila, naħseb li l-ħas ħajspiċċaw barra mill-punti ġew din it-tellieqa. Oli Berman sab li l-nifsu mal-ewwel 5 fil-klassifika li il-karzi kienet tajba fil-pre-season testing ngħidu kollox. Però naħseb ħadd ma stanna li jkun fil-5 post fil-klassifika. Però nemmen li jilħas dan il-weekend imorru kemm xejn lura dej ir-rivali tagħhom. Jiena mela l-akbar diżappunt jiena xi ħaġa qed tgħidli li fit-tmiem il-ġimgħa kellna bidla u naħseb din il-bidla diġà ħatibda turi l-ewwel diżappunti. Jiena għaliex qed imbassar illi ebda karozza Audi ma tispiċċa it-tellieqa. Issa kif nafu hemm Mattia Binotto qed imexxi u qed nibża li l-ewwel effetti tal-bidla wit li Binotto jistgħu jsiru. Mhix ħansemmi kif u kome se jkunu imma ġast se ngħid double DNF għat-tim ta' l-Audi. Mela, immorru biex naraw min naħsbu li ser jieħu il-pole position. Mela, min naħseb li se jieħu il-pole position, din id-darba jien ħankun naqa konservattiv ta' Surwejn. Il-lezzjoni miċ-Ċina tal-limta semmura law tal-Rasil din id-darba. Ovvjament il-fama ta' Mr. Saturday tippreċedi lill-Ingliż u għal daqstant jiena nemmen illi se jkun George illi se jieħu l-pole position. Il-problema xejn Antonello għax ma kienx id-deċiżjoni tiegħi, ma ħadtulix, jiġifieri għax jien naħseb li Antonelli għandu biex iġib pole position is-sibt li ġej. Iċ-Ċina kellu weekend tajjeb ħafna, ġab l-ewwel rebħa tiegħu, ma sar it-tieni li żar sewwi li rebaħ tellieqa. Nemmen li kapaċi jkompli din il-forma Antonelli u kapaċi jġib il-pole position. Sewwa wisq, mela, għaldaqstant naraw min naħsbu li ser jispiċċa fit-tielet post u din id-darba il-ballu f'saqajk wejn. It-tielet post bħalma spiċċa l-ġimgħa li għaddiet, nemmen li nerġgħu naraw Lewis Hamilton fuq il-podium. Jidher iktar kuntent fil-karozza. Il-Ġappun hija waħda minn dawk it-track it's a driver's track. L-esperjenza importanti fiha wkoll. Jiġifieri naħseb li Lewis Hamilton b'karozza tajba taħt idejh kapaċi jerġa' jispiċċa fuq il-podium. Jiena min-naħa l-oħra jien f'dilemma nibbekjax il-prediction tiegħi mhux xogħol jien kellha nifrex l-affarijiet fil-basket imma ma nafx għal liema raġuni xi ħaġa qiegħda tgħidli illi ser ikun Andrea Kimi Antonelli li jispiċċa fit-tielet post. Ma nemminx aħna naraw doppjetta Mercedes din id-darba, però naħseb u naqbel illi
Antonelli ser ikun kapaċi xorta jitla fuq il-podju però bit-tielet. U dan ifisser illi min naħseb li ser jispiċċa fit-tieni post u hawnhekk irrid nilab naqa' karta riskjuża. Però mela. Ħanajtlek Leclerc ta' ħammur għal Charles Leclerc, issa naraw se jiġri. Iċ-ċali illi ovvjament il-Ferrari se tkompli fejn ħallit fiċ-Ċina u fl-Awstralja u nemmen li se tkun qiegħda tkompli wkoll iġġib riżultati tajbin bil-so-called predestinat. Wayne? Fit-tieni post ħansemmi l-Russell hawnhekk. Mhux ħanażlu għar-rebħa, minflok George Russell it-tieni post tieni ġimgħa konsekuttiva naħseb li għandu ċans tajjeb biex jirbaħ din it-tellieqa, però naħseb li għandi kandidat ieħor fl-ewwel post. Għaldaqstant naraw ftit min hu dan il-kandidat tal-ewwel post u min se jirbaħ skontna il-Grand Prix tal-Ġappun. Wayne, inti. Jiena naħseb li Andrea Kimi Antonelli għandu potenzjal biex kemm iġib il-pole is-sibt u jirbaħ it-tellieqa għal ħadd ukoll. Oġobna ħafna kif saq iċ-Ċina u nemmen li b'start tajba jekk iżomm l-ewwel post, Suzuka hija diffiċli ħafna biex taqbes anke b'dawn ir-regulations il-ġodda nemmen li se tkun faċli, iċ naħseb li Antonelli għandu biex jirbaħ it-tieni tellieqa tiegħu u jitla' wkoll fil-quċċata tal-klassifika ta' driver standings. Jiena min-naħa l-oħra ngħidlek issew ħadt ir-ruħ kif għamilt il-predictions tiegħek il għaliex ħsibtek se tagħmel għażla tattika imma le ma għamiltiex, nirringrazzjak Wayne għaliex jien se nħu George Russell bħala rebbieħ tal-Grand Prix tal-Ġappun żgur mhux forsi li George irid jirrispondi għal dak li ġara fiċ-Ċina u nemmen illi f'Suzuka wara battalja ħarxa ma' Leclerc u Antonelli ser jirnexxielu wkoll jirbaħ dan il-Grand Prix. Final thoughts Wayne? Dejjem ikun eċċitat għall-Grand Prix tal-Ġappun ikolli nammetti hija waħda mit-tliela favoriti tiegħi anke iż-żmien meta kont insuqha fuq l-logħob tal-Formula 1 fuq il-PlayStation dejjem kienet toġobni l-fatt li hija trakkab ħafna għandek ħafna mix ta' high speed u medium speed corners, jiġifieri dejjem tkun eċitanti nara il-karozza fuq trakka tajba u storika daqs din, nittama li il-ħadd li ġej naraw tellieqa kemm xejn aħjar milli konna qed naraw dan l-aħħar ġewwa Suzuka. Għax sfortunatament minħabba l-kobor tal-karozzi u minħabba d-dertijiet naħseb li konna mċaħdin xi Grand Prix ġo Suzuka tajbin naħseb jien. Issa nittamaw. Ifhimni, it-temp jidher se jkun b'nazzi għat-tellieqa, jiġifieri issa sta' sewwieqa li jagħtuna naqra spettaklu u nispera li din id-darba l-għażliet konservattivi tiegħi iwassluni biex nibda naqra minn dak id-distak illi hemm bħalissa bejnietna Wayne. Mela nfakkarkom ukoll li dan il-programm nu ftit oħra se jkun fuq il-YouTube channel tagħna, l-appuntament tagħna magħkom huwa għal ħamis b'reazzjonijiet tal-logħba Malta-Lussemburgu u mbagħad it-tnejn b'botta u risposta. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jien Antonello Abela u Wayne Mikallef ma xejn iżidu ħlif ngħidulkom il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb.